Nilqakom fil-programm tagħna l-ġdid li ħajibda jkun bħallum fil-għaxija fejn ħaniddiskutu suġġetti varji li huma ovvjament fl-interess tal-poplu. Nfakkarkom li l-opinjonijiet li jkunu espressi waqt dan il-programm mhux neċessarjament huma l-veduti ta' dan il-PM News Facebook page. Mela, miegħi fl-ewwel programm ħanilqa' il-Dr. Giancarlo Soler, persuna llum famuża Malta għax ovvjament tat kontribut fi żmien il-pandemija fejn kien hemm naħseb kont l-unika wieħed tista' tgħid kuraġġuż fejn niċċallenġjajt ċertu affarijiet li kienu qed jiġru fil-waqt il-pandemija, iż-żmien jidher li dak raġun f'diversi minnhom. Issa li għaddiet il-pandemija ovvjament, ħanitkellmu daqsxejn fuq is-suġġett iktar in detail. Tista' forsi tat introduzzjoni żgħira tiegħek biex in-nies ikunu jafu ovvjament x'tagħmel eżatt. Jiena tabib tal-familja. Ġifieri jiena gradwajt fil-1990, ġifieri tabib issa. Sena 33 sena din is-sena. U speċjalizzat sew fil-mediċina tal-familja, sew fil-mediċina tax-xogħol. U again insellem il-Miqet Ispana bħalissa qed jarana. Ġifieri basically jiena nippratika l-mediċina tal-familja u mediċina anke fuq il-post tax-xogħol. Noħsib il-ħaddiema bħala espożizzjoni ta' fatturi ta' riskju jew inkella jkollhom kondizzjoni tista' tkun ta' riskju fuq il-post tax-xogħol għal ħaddieħor jew għalihom infushom. Però wkoll jiena ili attiv fl-akkademja mill-96 fir-riċerka speċjalment fl-ambitu tiegħi. Jiġifieri fil-bidu kont nipparteċipa f'kongressi, mbagħad kont nitkellem f'kongressi, mbagħad kont nikteb artikli, mbagħad kont għamilt masters u kont għamilt PhD fir-Renju Unit u kont mbagħad komplejt li jiena kont anke ħadd ċertu rwoli f'organizzazzjonijiet tal-livell Ewropew tal-riċerka fil-kura primarja. Jiġifieri barra minn Malta forsi magħruf fl-ambitu tiegħi iktar milli akademikament f'Malta, publikajt kemm darba, qiegħed involut f'diversi ġurnali mediċi, eċetera. Okay, mela, wieħed li forsi dawk it-telespettaturi li qegħdin jarawna jafu li kont qajjimt eżempju l-ixju tal-maskla fi żmien il-COVID. Llum nafu li ovvjament ħafna drabi kienet qiegħda hemmhekk għal xejn, però di ġabitlek konsegwenzi, speċi apparti l-kritika kbira li kellek, ukoll kien hemm assoċjazzjonijiet ta' tobba kritikawk u anke ġejn tar-rapportat speċi. X'kien ġara eżatt daqsxejn? Mela, bażikament jiena kont mill-bidu aħna ovvjament għandek dan il-virus il-ġdid, is-SARS-CoV-2. U dan ovvjament ikkaġuna pandemija, din hija ċara, jiġifieri m'hemmx dubju. Issa ġiex minn laboratorju, ġiex minn fish market, kien hemm intervent uman, aħna qatt mhux nkun nafu qatt. Però dan il-virus tfaċċa u kien daqsxejn strampa għalkemm kien relatat ma' SARS li kien virus li kien tfaċċa xi 17-16 sena qabel. U dak kien definitely ġej minn natura. Da żviluppa b'mod daqsxejn iktar aċċelerat. U kien hemm din il-pandemija ta' dan il-virus. U kien jixteret u jagħmel l-imwiet kien hemm ħafna paniku li kellu se jkollu mortalità ta' 4% li kienet se tkun xi ħaġa inkredibbli, ġifieri immaġina li qed naraw l-imwiet illum konna naraw iktar minn 100 darba iżjed. Jiġifieri xi 300 darba iżjed. Jekk illum kien hawn 600 mejtin, 700 mejtin Malta, konna naraw 20,000 mejtin. Immaġina. Però jiena kif bdejt nara li fil-bidu konna għadna tittoqgħod il-bott minn ħadd ieħor, aħsel idejk qabel ma tmiss wiċċek u hekk inti ma tiflax toqgħod id-dar. Bdew joħorġu ċertu affarijiet li kienu ċari li dawn mhux se jkollhom effett. Għax kien diġà sar studju, WHO kienet l-Organizzazzjoni Mondjali tas-Saħħa. Kienet ġa għamlet studju fit-2019, kien spiċċa fit-2019, li rrapporta x'għandek tagħmel meta jkun hemm pandemija jew epidemija tal-influenza. U dawn insew kollox. U bdew jitkellmu, difatti dik id-dokument li kien ħarġet WHO kien qal qatt m'għandek tagħmel kwarantina tal-kuntatti, qatt m'għandek tagħmel tala il-frontieri, qatt m'għandek tagħmel entry exit screening u għamlu kollha. U bdew jitkellmu fuq maskri u bdejt ngħid imma fejn din l-evidenza. U l-ewwel evidenza jiena bdejt niftakar sul bieraħ. L-ewwel evidenza li kienet ħarġet kien ħareġ Fauci bil-CDC u kienu qalu li kien hemm l-effett tal-maskri huwa benefiċjarju għaliex kien hemm
wieħed mill-eżempji barber shop x'imkien fl-Amerika li daw kien hemm żewġ tfajliet li kellhom il-COVID libsu l-maskra u ma nfettaw il-ħadd min-nies li marru hemmhekk u m'għandix evidenza. U konna nafu diġà, jiġifieri jiena kont mela bdew bil-lockdowns u kien hemm diġà f'Lulju ta' 2020 studju ta' Chaudhry fil-Lancet li wara li daw ma jnaqsux l-imwiet. Kienet ċara. By October, November 2020, diġà kien konna nafu li l-lockdowns fejn saru fid-dinja meta qablu l-Iżvezja ma għamlitx lockdown ma' pajjiżi oħra li għamlu lockdown. Ġa kienet ċara li din ma tnaqqas in-numru tal-każijiet ħlief bis-social distancing. U bdew li ħarġu l-vaċċin u bdew jgħidu għandu jitlaqam kulħadd. Kienet ċara l-benefiċċju fl-anzjani li tnaqqas iċ-ċans li tinfetta ruħek. Però mbagħad fit-tfal konna qatt ma kenniex is-safety data, qatt ma kenniex l-efficacy data. Ma konniex nafu x'inhu r-riskju fit-tfal. U allura kien hemm dan ir-riskju. U jien għad le, jien għandi nitkellem meta kien bdew jitkellmu pediatricians kull tifel u tifla f'Malta għandhom jieħdu dan il-vaċċin bdejt ngħidhom, we don't have the safety data, veru ma nafux aħna jekk il-riskju mill-vaċċin huwiex daqs inqas kemm hu inqas. U fil-verità fit-tfal ma mitħadd. Malta ma mitħadd. Ir-riskju li tmut illum nafu, għax imbagħad wieħed mill-aqwa li tkellem Ioannidis u wkoll ikkritikawh li daqt titkellmu professur tal-epidemioloġija tal-public health policy li dana kellu bażikament kellu xi 2500 publications. Jiġifieri minn Stanford, wieħed mill-aqwa universitajiet tad-dinja u bdew jgħidu li daqt jgħid. Ma jfhimx. Il-merijiet. U dan il-pubblikazzjoni tiegħu kienet fuq il-website tal-World Health Organization xorta imeruh. U dak ħareġ ċar li ċans tmut tinqas minn 70 sena bil-COVID. Fit-2020 kienet 5 out of 10,000 infected. Issa fit-tfal, issa għamel studju ieħor iktar reċenti, biex tidħol fid-dettall, għati ħares li serology, ġifiri nis li verament konvertaw b'test ta' dem, kienu jafu li żgur ħadu l-COVID, għal ma kellhomx il-sintomi. U allura kienet jagħmel kalkolu kemm nies ġew infettati fit-2020, kemm nies mietu, u da wasal l-konklużjoni li l-mortalità tal-COVID-19 fil-dawk bejn 0 u 19 sena huwa xi ħaġa bħal 3 f'miljun. 3 out of a million infected. U għak inti il-riskju li inti wara li tuħu l-vaċċin jista rarament iwassal għal-mewt. U nafu li dik hija between 1 and 20 jew 1 in 10 in a million doses. Mela inti qiegħed literalment qiegħed fl-istess livell. U inti wara 6 xhur il-protezzjoni tal-vaċċinazzjoni tmajna l-50%. Mela inti rbaħt protezzjoni għal ftit xhur. 6. Maybe 9 months kontra li tidħol l-isptar jew nkella anke forsi mewt. Però mbagħad għandek dak il-riskju. Mela allura jien kont tkellimt u spiċċajt fil-gazzetti, rapportat, għamdejn. Bad kienu għamlu l-interview fuq Love in Malta li kienet pjuttost kien ħafna pressjoni waqt l-interview il-prova nsortu nisma' ta' kollu l-evidenza dubbu tal-istudju qed wieħed. Bad kien sar interview f'2021 milli jafu wissu. Mid-Times l-istess ġurnalist jipprova u eżatt wara li ħarġet il-video u kien raw 133,000 ruħ dan il-video interview. Kienu ħarġu f'15 l-assoċjazzjoni jgħidu li mhux vera li l-riskju tal-COVID fit-tfal huwa żgħir u li qalu li jekk tagħmel lockdown tnaqqas it-trasmissjoni b'98%. U illum naħseb nafu ftaħna mela kellna il-miliet mhux il-miliet li għadda ta' qabel, mela għal-miliet ta' 2021. Kenna l-maskri, kenna il-business closures, kenna l-iskejjel limitati u kenna 1600 kas waqt il-miliet kienet għaltinna, Professor Gawċi kienet għaltinna, ma niltaqgħux iktar minn 4 fil-ġurnata tal-miliet għall-ikla tal-miliet, li kuna familja kbira tagħmel 5 settings. U dakinhar kellna 1600 kas. Neħħaw il-miżuri kollha f'Mejju u niżlu. Le. U nafu li anke li hija staġjonali u bdew imeruni wkoll hija staġjonali għax inti ma ntlaqamx is-sena kollha, inti tlaqam qabel ix-xitwa. Anyway. U hija dik hija l-istorja f'erba' kelmi ta' dak il-ġara. Issa l-lum li għadda daqsxejn żmien ovvjament. Jidher isu li
Għax il-medja tilab parti importanti ħafna fil-da. In-nies kienu werwin għax ħin kollu minn filgħodu sa filgħaxija. Bombardjati konna. Jisimgħu daqqa mid-dak u mit-liħor illum il-ġurnata tal-Covid sparixxiet u għadhom qed imutu nies għax personali. Naf li għadha teżisti u anke li mietu xi nies. Ma il-Covid għattoltu għaj minn xejn. Is-SARS-CoV-2 sar endemiku bej wieħed u ieħor f'Jannar frar tal-2021. Mela, inti kellek inti biex tinduna l-impatt tal-COVID-19, inti titħares li l-mortalità ċessa, excess mortality. U din tara l-aħjar sors fl-Ewropa l-Euromomo.eu li bażikament inti għandek kemm qed imutu iktar milli huwa mistenni. Kien hemm peak qawwi bejn Marzu April Mejju ta' 2020. Kien hemm peak ieħor minn Novembru, Diċembru, Jannar 2021 u dawk huma kienu id-doppju jew ftit iżjed milli wieħed jistenna minn mewġa tal-influenza tax-xitwa. Mela twice as bad as an influenza epidemic. Ma kien qatt fl-Ewropa għar minn hekk. That's the highest it went. Twice as bad as influenza. Peak wieħed, żewġ peaks. Minn dakinhar il qudiem kienet komparabbli għal snin oħra bil-influenza staġjonali. Mela diġà minn January, February, March of 2021 il-COVID sar endemiku. U mbagħad kien hemm id-Delta variant, kien hemm l-Omicron variant, u se jkun hemm diversi varjanti oħrajn. Però l-virus qatt ma se jisparixxi, qed idur magħna il-ħin kollu. Però fix-xitwa minħabba li fil-kesħa l-immunità tagħna tonqos tmajna speċjalment fil-mnieħel. Jerġa' jfetx u jkun hawn l-infezzjonijiet u jkun hawn l-imwiet. Dak li jiġri bl-influenza jiġri bil-COVID. L-unika ħaġa l-COVID preferenzjalment jattakka l-anzjani. Ġifieri l-mortalità 90% tan-nies li mitu bil-COVID-19 u jew iktar minn 80 sena jew għandhom 4 mardiet at the same time. Per eżempju, kollhom mart tal-qalb, le iktar gravi, kollhom per eżempju problemi tal-pulmun, problemi tal-qalb, ikollhom per eżempju wkoll it-sokkor, ikollhom immunità imnaqsa u jkunu kollha flimkien plus l-età. Ġifieri dawk huma l-maġġoranza ta' nies u dawk li kellhom jitlaqmu u kellhom jiġu protetti bil-miżuri. Mhux li nagħlqu l-iskejjel, jew inkella kulħadd jilbes maska anke biex tmur fejn il-baħar, jew inkella il-vaċċinazzjoni anke ta' tfal illum qed jgħidu li tista' tagħti l-Omicron booster it-tfal ta' 6 xhur. Unbelievable. Mela, niftakar kont semmejt minn għalli inti wkoll li jista' jkun l-effett tal-mask speċjalment fuq it-tfal. U kont qrajta wkoll anke fuq ġurnali barranin li jaf it-tfal ikollhom dak il-virus RSV virus. RSV. Respiratory syncytial virus. Li ovvjament jidher li żdied. Imma mhux maħabba. Li ġara x'kien ir-raġuni kellhom l-immunità baxxa tfal ħabba li ma tħaltux jew hekk. Preċiżament. Li ġara mela, se jkun hemm min jgħidli, mela allura li inti jkun hemm lockdown li jkun hemm effett. Iva, l-unika ħaġa li taħdem hija d-distanza soċjali. Mela aħna diġà qegħdin bid-distanza soċjali biżżejjed li hemm kull m'hemm bżonn biex hekk jien għandi riħ li m'għandix. Però jekk jien għandi riħ ma ntihulekx jew innaqqas ħafna il-transition. Dak kull ma kellna bżonn nagħmlu. Metru l-bot, arm's length. Issa, meta tfal kienu qed jibżaw, mela inti jekk inti tħajja normali, inti qasta tikasa tital 1 meter, niltaqgħu, nitgħanqu, whatever, nieħdu bidej xulxin, immorru nieklu x'imkien poġġu bidej xulxin. Mela allura jinxteret iżjed il-mart. Meta kien hawn il-biża tal-COVID u meta kien hawn restrizzjoni imposti, in-nies ma tħalltux daqs is-soltu. Mela kien qed titħallat inqas mis-soltu, kun hemm trasmissjoni inqas ta' mart. Ma ġiet taqsam il-maskra hija distanza soċjali. Mela, kif inti għandek dat tnaqqis? Ħajkollok inqas irjaħat, inqas inti għandek l-immunità, s-sistema immunitarja għandek għalfejn inti tirrispondi. Mela l-rispons normali tas-sistema immunitarja ma kienx hemm u dan isu jkun atleta li jaqaf jitrejnja. Mhux ġara, rajna li tfal li kellhom is-soltu jkollhom l-irjaħat imorru play school, whatever imorru l-iskola, jieħdu l-irjaħat is-soltu imorru. Allura ġiet li kien hemm l-RSV li kienet ħafna iktar aggressiva speċjalment fuq. Rajna kien hemm xi żmien kien hemm biża' infezzjonijiet tal-fwiet, hepatitis fit-tfal anke kien hemm xi tfal li mietu. Again, probabbilment huwa fattur li huwa relatat. Ir-rieħat. Rajna wkoll reġa' feċ l-Staphylococcus aureus, l-iskarlattina.
Dawn ukoll għax għandek l-immunità mnaqsa, inti tiġi iktar suscettibbli għal mart kollu, mela qatt ma kellna nagħmlu school closures, qatt ma kellna nagħmlu il-lockdown restrictions. In the long run għamlu iktar ħsara mill-li ġiet li kellna nagħmlu nipproteġu l-anzjani, tiġi til-qima, inlaqmu dawk li huma vulnerabbli. Jista' jkun hemm argument li min ma kellux l-immunità naturali jista' jkun li toffrilu anke vaċċinazzjoni, però dejjem titqis il-benefiċċji tal-vaċċinazzjoni li se jtuk immunità ftit żmien, ftit xhur, 6, 7, 8 months, jew l-immunità naturali se tik immunità sentejn, sena u nofs, sentejn. U llum qed naraw l-iktar nies li għandhom immunità llum huma dawk li kellhom infezzjoni u vaċċinazzjoni it-tnejn. Min ivvaċċina ruħu biss l-immunità ma ddumx fit-tul. Huma dawk li ħadu l-infezzjoni li għandhom l-immunità, mela kellna naslu li kellem fi żmien li konna laqqamna n-nies, inħallu n-nies jitħaltu normalment min jinfetta ruħu fis-sajf għandek marda inqas qawwija u jkollok il-herd immunity, l-immunità tal-massa. U hekk konna nilħu dik il-herd immunity probabbilment fis-sajf ta' 2021 u dik kienet tkun it-tmiem tal-pandemija. Jien li għadek kif attenti għadna niftakar fil-bidu net li bdiet kien qala l-professur Barbara wkoll. Mbagħad ovvjament sparixxa xi żmien minn fuq ix-xandir kien għax ovvjament daqal il-virologu jaf l-affarijiet kif huma u kważi l-herd immunity Alla jbierek sparixxiet. Jiena biss jien ħadd darbtejn il-COVID ħajjadni u ma nistax ngħid. Ma tistax tgħid li mhix serja. L-ebda mod innaqsu l-importanza tagħha. Però li inti tqabbel il-COVID-19 ma l-Spanish flu xi ħaġa ereżija. Qas tibda. Issa l-aħħar domanda fuq il-COVID. Aw daqsxejn sun kwiet, donnu qed imutu daqsxejn nies sudden death, u speċjalment qisu ġiel. Xejn ta' barra minn hawn. Ħabba xiex taħseb għax qisu. Ara, kien hemm aħna hekk tara l-excess mortality, inti tara li fis-sajf inti għandek fix-xitwa għandek il-surge tal-influenza normalment, u mbagħad fis-sajf għandek il-heat waves. Mela għandek eċċess ta' mortalità. Kull sena ikollok fi żmien ix-xitwa ikollok anke fi żmien is-sajf. Issa. Wara l-COVID kien hemm iżjed mortalità u anke fit-tfal, anke fil-nies ta' età medja, anke fl-anzjani. Billi wieħed jistenna. U at certain times l-Ingilterra pereżempju kienet 1.15% iktar mill-normal. Issa, x'kienet dik? Probabbilment dak huwa fattur. L-ewwel nett kienet fl-aħħar tas-sena li għaddiet pereżempju kien hemm ukoll il-COVID u kien hemm ukoll l-influenza. U l-influenza l-Awstralja pereżempju kienet ħafna iktar qawwija minn snin ta' qabel. U jien immaġinajt li kien se jiġu Malta wkoll ma ġarax grazzi tal-Alla. Però kellek il-COVID u kellek l-influenza. Kellek ukoll il-fatt li inti kellek sentejn għalaqna d-dinja, kellek l-ekonomiji tad-dinja taħt pressjoni minħabba miżuri żejda. Kellek nuqqas ta' ekonomija, nuqqas ta' impjiegi, nuqqas ta' anke affarijiet ta' kuljum, anke ċertu risorsi. Anke kelbatew ċertu nies. Kien hemm il-gwerra tal-Ukrajna, trasportazzjoni, supply tal-ikel, supply tal-enerġija. Tilfu in-nies, tilfu x-xogħol, tfal ma kinux qed imorru l-iskola. Kien hemm nuqqas ta' edukazzjoni, kien hemm nuqqas ta' tgħidlix għandu x'jaqsam mal-imwiet. Inti l-interazzjoni soċjali hija parti mill-ħajja. Mela li inti m'intix tinteraġixxi b'mod soċjali, tnaqqaslek il-normalità tal-ħajja tiegħek. U ma' żmien dak l-istress jew ħsara mela rajna splużjoni ta' problemi ta' saħħa mentali. Nissuspetta li kien ħafna iktar suwiċidi milli wieħed jistenna. Minn barra minn hekk, kellek ukoll il-fatt li għamil tal-lockdowns li inti naqqast l-immunità mela tiġi iktar suscettibbli għal mart. Probabbilment kien hemm xi fattur ukoll żgħir li inti jekk inti għandek min tlaqqam l-irġiel taħt l-40 sena, kien hemm proporzjon żgħir tagħhom rari imma mhux żgħir li ma jiġi insignifikanti, li inti għandek min tlaqqam li kellu myocarditis, pericarditis, jew problemi mill-vaċċinazzjoni li huma ftit. Però kinti għandek wieħed minn 2300-3000 irġiel taħt l-40 sena tlaqqam bl-mRNA, il-Pfizer u l-Moderna, l-iktar il-Moderna l-iktar bit-tieni doża, bil-Pfizer bit-tielet. Kellek il-myocarditis. Il-maġġoranza tagħhom jirkupraw kompletament normali, però 15% jibqgħu problemi tal-qalb. Ukoll kellek waqt l-2020, kellek nies ma jmorrux l-isptar
għax għandhom uġef sidrhom ma jmurux l-isptar għal check-ups ta' zokkor, tal-qalb. Screening program, tagħmel screening per eżempju colonoscopy għal colon cancer. Kulħadd jibża jmur l-isptar u tnaqsu. Mela allura kellek iktar ċans li għab ċertu mart ma jkunx ikkontrollat. Dawn il-fatturi kollha flimkien jikkontribwixxu għal dan fenomenu. Min qed jipprova jorbot dan fenomenu ma wieħed biss, fattur wieħed biss, u hawnhekk qed ikun ma rridx nidħol fil-speċifiku, ma ħafna nies qed jagħmlu ħafna teoriji fuq li l-vaċċinazzjoni għandu effett dirett. Mela dak qed jargumenta hekk, qed jgħid li l-lockdowns ma m'hemmx ħsara, qed jgħidu li s-saħħa mentali ma marritx lura, qed jgħidu li n-nuqqas tal-edukazzjoni tal-iskejjel ma mret l-ebda effett, qed jgħidu li inti tagħmel sena l-isptarijiet f'servizzi mnaqsa ma jagħmilx effett. Ġifieri assolutament mhux il-każ li ħaġa waħda, żgur. Huwa ħafna fatturi flimkien. Mela, suġġett ieħor li qam fil-pajjiż dan l-aħħar huwa il-liġi tal-abort. Speċi għadu jippruvaw iduru mal-lewża l-speċi di mhux vera abort imma biex insalvaw il-mara jien għadni niftakar l-oħt taħdet twiela għax jiena 6 snin ikbar u niftakar bla ma tinkwieta. Speċi mama minti jekk ħeġrek xi ħaġa ħajsalvawk jew ħajsalvaw. U risposta dejjem ċara, le il-mama tiġi salvata u dejjem hekk ġara. Jien ma naf l-ebda mara li qatt il-tobba ħallew tmut. Ma tarax. Biex ovvjament twildet tarbija. Però da f'daqqa waħda wara li kien hemm dik il-kummedja tal-Amerikana li ġiet Ma xejn kummedja persuna batit, però il-mod kif ġiet ippreżentata huwa strabba. Meta ħareġ ukoll speċi l-għali qed tiġi tixedaw għax qalet li għandha post-traumatic stress. U mbaġġabuha fuq il-YouTube tfal videos u dal-kummedja di reċenti. Fodri fimt l-affarijiet, imma insomma ngħidu dik sabu skuża biex ovvjament b'xi mod jew ieħor jistgħu idaħħlu l-abort f'pajjiżna. Saru daqsxejn protesti mhux ħażin qisu l-poplu ċċaqlaq. Iva, u donnu il-Prim Ministru qal li ħajprova jibdel daqsxejn l-emenda. Però sissa qisu donnu. Le, kien hemm proposta waħda biss. Għadu ma sar xejn. Inti għalik bħala tabib. Ngħidu bħala tabib, mhux bħala persuna li temmen forsi bħala hekk. Il-ħajja minn fejn tibda. Għażawet jgħidu l-ispeċi u dik ċara. Nipprova nissemplifikaw, argument komplessa minna. Mela nibda ngħid ifhimni, l-ewwel ovvjament titkellem mod għalija nnifsi, ovvjament jili opinjoni. U il-fatt li qed illum qed nieħu pjaċir li l-Università għamilna anke intervista fuq stazzjoni ieħor fil-testa. U anke dak rah ħafna nies. Ma jfissirx li qed naqbel ma' pożizzjonijiet politiċi u jiena m'għandix interess noħġa politika. Just me u jiena x'naħseb. Mela, nibdew minn hawn. Għal-domanda tiegħek, il-ħajja mhux tal-li tibda fil-mument tal-konċepiment, imma l-ewwel ċellola tat-tarbija hija ġejja mill-om, hija mill-ovaries il-bajda tinqata'. Il-ħajja tal-om tkompli fit-tarbija. Din l-ideali li l-ħajja tibda mhux fil-mument tal-konċepiment, ma nafx li ma kunċett bioloġiku tista' definih. Jiġifieri kull darba li titwiled tarbija qed titħalaq ħajja minn ġdid, minn xejn, ma tagħmel sens. Il-ħajja żviluppat ma nafux minn fejn bdiet. Hija komplessa wis biex nara eżatt kif ġara. Ħafna affarijiet saru fl-istess ħin li kellek bżonn il-ċitoplazma, kellek bżonn id-DNA, kellek bżonn organelli li għamlu l-enerġija. U dawn l-affarijiet kollha saru f'sadi. Jiena nemmen li hemm element ovvjament ta' miraklu għax huwa x-xjenza għadha ma sabitx mod li tispjega kif ġiet il-ħajja l-ewwel darba. Però marbu reġgħu nitkellmu fuq livell ta' xjenza. Il-ħajja kif definita l-lum diversi karatteristiċi biex tiddefinixxi l-ħajja. Għandek metabolizmu għaddej, għandek ċellola li hija limitata b'mod. Dik tibda l-ewwel ċellola tat-tarbija hija ċellola mill-om u tidħol l-isperma tar-raġel ġewwa dik iċ-ċellola biex tagħti nofs id-DNA mir-raġel u nofs id-DNA tkun ġejja mill-mara b'dik iċ-ċellola fiha fissa. It-tnejn jingħaqdu u dak huwa l-ewwel mument tal-ħajja b'dik il-kodifika ġenetika ġdida, l-individwu l-ġdid. Ikompli bħala ħajja mill-om u jibda mill-ewwel moment. Fi żmien ftit ġimgħat il-qalb tibda tħabbat. 7 ġimgħat tiġi għandek moment. Fi żmien ftit ġimgħat tibda s-sistema tan-nervituri u l-moħħ jibda jiżviluppa. Ġifieri tiġa wara il-moment li tinduna li inti tqila, il-moment li tinduna li t-test jiġi pożittiv wara 4-5-6 ġimgħat. L-embryon tiġa żviluppa u b'mod li tarfu bħala embryon uman. Din l-idea li inti il-ħajja tibda ta'
Għax inti 4 ċelloli. Aħna 4 ċelloli. Ekkonna. Illum, minflok 4 għandek diversi miljuni. Imma ċelloli aħna, allura x'aħna ngħidu, ġifieri ċelloli nistgħu narmuhom jew naħarquhom jew allura jiġi l-bniedem ukoll. Jiena l-oġġezzjoni li għandi għall-abort huwa l-oġġezzjoni li inti termina l-ħajja. Mela jiena naqbel mal-abort, jiena mbagħad nista' ngħid li naqbel jiena mal-qtil ta' bniedem kriminali. Allura, mela kinti fl-Ewropa s-sentenza tal-mewt hija eskluża. Mela kif inħallu l-abort? Jiena x'nix nifhem. Le, ekku, ovvjament naħseb opinjoni imma tibda l-ħajja, mhix opinjoni, hija mhix fatt xjentifiku. Issa temminx li għandek dritt toqtol jew le tista' forsi dak li jkun jiddiskuti hekk irid. Mhux Malta mill-aħħar 20 sena kien hemm mingħajja żewġ timwiet, però fl-aħħar 10 snin jew 12 ma kienx hawn imwiet li mietet mara waħda waqt it-tqala. Minn 10,000 tqala ma kienx hawn mara waħda li mietet. U tobba kull meta kien hemm bżonn li intervjenu u dawn qed nitkellmu fuq żewġ kondizzjonijiet. Għandek kondizzjoni ta' ectopic pregnancy fejn inti għandek it-tqala minflok tkun ġewwa l-ġuf imma tkun barra l-ġuf, alright? Jew inkella każijiet fejn inti għandek kanċer li huwa aċċellerat minħabba tqala. Mela għandek tqala dejja u din it-tqala minħabba it-tibdil ormonali tal-om ikollok ċertu kanser li huwa sensittiv għal dawk l-ormoni u jiġi aċċellerat u jekk inti ma tintervjenix l-om tista' tmut. F'daw il-każijiet l-intervent huwa immedjat u dejjem hekk sar. Għax kieku ma sarx hekk kien imutu in-nisa waqt it-tqala. M'hemmx problema, la talab il-mem qalu aħna ma tlabniex, il-ginekoloġi qalu ma tlabniex, it-tobba qalu ma tlabniex. Mela ħanbidlu l-liġi Maltija għax ġiet waħda Amerikana bl-istorja tagħha minn ma tikkummenta fuqha għax hemm ħafna inkonsistenzi l-istorja. Mela fetħet kawża u mhux se tixed fil-kawża tal-qorti. Jiena ma nitkommentax fuq il-kawża tal-qorti għax huwa għaddej proċeduri tal-qorti, però inti ftaħt kawża. Ma kellekx problem li tiftaħ il-kawża, minn tista' tixed. Wieħed jista' jġib id-dubju, allura hekk ma tix tixed, qed tibża tixed għaliex għax hemm inkonsistenzi fl-istorja tiegħek. It-tobba qalula m'hemmx periklu tal-mewt. Hi qalet li hemm qiegħda fil-periklu tal-mewt. Jiġifieri tifhem iżjed mit-tobba tagħha. Tobba oħrajn, 3 jew 3 qalu li kienet fil-periklu tal-mewt. Ma kinux it-tobba li qed jieħdu ħsiebha ġewwa l-isptar. Minn fuq il-telefon, minn dera daw waslu għal-konklużjoni diversi mit-tobba li qed jaraw għall-isptar. U nieqaf hemm, il-liġi kif inhi iddaħħal l-abort għal kwalunkwe problema ta' saħħa, inkluż mentali, ktibt anke f'gazzetta lokali għamil diversi proposti kif tista' ssir di li tkun speċifikament meta mara tkun fil-periklu tal-mewt. U l-Prim Ministru s'issa m'għamilx proposta li jgħid u qed jammetti indirettament il-Prim Ministru għax issa tkellmu li jillimitawha l-24 ġimgħa l-qudiem titwellet qed tammetti li taħt l-24 inti qed tiftaħ il-bieb għall-abort. Il-maġġoranza tan-nies huma kontrija, ħadd ma jrida din il-liġi. Kellna l-ikbar protesta li qatt saret f'Malta mhux minn partit politiku iktar minn 20,000 ruħ fil-belt. Nismin kollhom kien. Tkellmet il-ex-president ta' Malta mill-Partit Laburista. Ħriġna kollha kelma waħda ma rridux le. U minn dera jridu daħlu din liġi jew biex jissodisfaw il-dilna mara Amerikana. Jew biex jintoġbu mal-Ewropa. Jew biex jintoġbu ma jiddispeċin l-Unjoni Ewropea li f'daw l-affarijiet m'għandix tindaħal. L-Unjoni Ewropea qiegħda biex taqqat il-pajjiżi biex ma jkunx għalhekk saret l-Unjoni Ewropea biex ma tsirx gwerra. Biex ikun hemm kollaborazzjoni ekonomika u xjentifika. Mela ħanibda l-Ewropa tibda tgħidilna smajda l-aħħar li se tidħol liġi, se tidħol direttiva li intek id-dar tiegħek ma tkunx AAA, carbon zero carbon emissions, la tista' tikri. U jista' jkun hemm xi pajjiżi se jibdew jisproprjaw il-proprjetà għax mhijiex AAA rated. L-Ewropa, skużi, mela l-Ewropa għadha dittatura biex timponi fuq il-gvernijiet nazzjonali eletti u telep id-demokrazija l-Ewropa. Dal-każ li għadek kif semmejt inti li 99% tal-Maltin laqqas semgħu bih laqqas jafu xejn. Jekk tiġi implementata din liġi, il-Gvern Taljan li ovvjament daw taf kif huma naqra bħalna l-liġijiet uħobbu iduru naqgħu mal-lewża, qalu li hemm xi 80% tal-bini
ġo l-Italja mhux konformi kif iridu l-Unjoni Ewropea llum. Issa, x'ħajġri ħanwaqgħu nerġgħu il-bini u nerġgħu nibnuh? Ħajamlu l-multi? Malta nafu li żgur ma nbenix kollox skont il-pjanijiet. Għaspjan ma kienu kulħadd jibni bla doċ nafu ġġara dawn l-aħħar 20 sena. Foda kulħadd jibni, la jaraw hekk hemmx dawl naturali dieħel minn imkien. Issa daw x'ħanamlu n-nies wara li marru ħadu l-lowns u minn għalihom li qed jgħixu jgħidu wara forsi tajt il-lown, ħajkollok lown ieħor ta' multi. Jekk fimt sew, qed nitkellmu li l-proprjetà tiegħek ma tkunx bid-double glazed glass, ma jkollix ċertu insulazzjoni, ma jkollix il-pannelli, eccetera, eccetera. Tiġi d-dar tiegħek ma tistax tbieħħa tispiċċa, għax tanti tkun hemm inti bażikament biex tbieħħa tittamel dawn l-affarijiet. Dina mhix xi ħaġa li għandha tiġi mill-Ewropa, din għandha xi ħaġa li għandha tkun taħt il-kontroll tal-Gvern Nazzjonali u din mhux kwestjoni anke djar li bnew riċentement u huma konformi mal-standards ta' Malta tal-lum, jista' jkun li ma tikrix jew kellha ma tistax tbieħ il-proprjetà. Għax kważi allura tiġi biex temmen li daw li forsi konna naraw eżaġerazzjonijiet li qed jgħidu li fl-Ewropa laqqas jista' jibda jkollok il-proprjetà tiegħek hekk ħanġibuha minn Ekku. Għax jiġi eżempju kontrattu l-kbir jibda jibni skont l-standards li timponi l-Ewropa u tiegħek ma tiġi tiswa xejn jkollok tikrimina u tispiċċa. Laħseb l-Ewropa jew tittinbidel jew inkella se jkun hemm iżjed pajjiżi li joħorġu mill-Komunità Ewropea, sfortunatament. Ekku, issa biex imur xejn lura fuq l-abort. L-abort, għax ħafna dipinġu daw li huma pro-choice. Li daqs li kieku da mort ħadd pilma li għamilt abort, bil-operation jew whatever, u l-mara qisu daqs li kieku talqet id-dardi wara ġurnata u mandeli. Hemm konsekwenzi daw psikoloġiċi forsi u jien naf li di tibqa' jien personali naf nies ukoll li ġieli jagħmlu abort. Daw biċċiet minnhom jgħidulek jibqgħu jiftakru sakemm imma min jaf kieku dejjem il-min jaf kieku. Hemm biżibilju ta' stejjer ta' nisa li jagħmlu l-abort u jgħidulek jien kull filgħodu jiena naħseb dik it-tarbija li se ġiet fid-dinja. Vidi li il-mod jiena fl-opinjoni tiegħi responsabbli jkun hemm xi ħadd waqt protesta ħadet pillola, ħadet tazzilma, isma' ara kemm faċli mhux hekk. Inti mbagħad wara li tieħu dik il-pillola, inti ħatitlef id-demm u ħatara it-tarbija u l-biċċiet tat-tarbija probabbilment fit-toilet jew inkella fil-pad tal-period. Ħatara inti dak li għamilt, ir-riżultat ta' dak li għamilt. L-effetti psikoloġi anke ta' miscarriage li hija naturali bej 25% sa 50% tal-ewwel tqala jispiċċaw f'miscarriage. Anke l-fatt li inti tikollok korriment l-impatt psikoloġiku fuq il-mara hija enormi. Aħseb wara li inti ġib fuq innifsek il-korriment. Plus, ħafna drabi, speċjalment jekk ma tkunx fil-bidunet, ikollok bżonn tmur l-isptar biex tagħmel raxkament. U l-possibilità waqt il-proċeduri tal-abort għax irridu nifhmu li daw l-aborti li jsiru għax fil-pro-choice sissa qatt ħadd minnhom ma qal li ma jaqbilx mal-abort sal-mument tal-ħlas. Mhux hekk, le, u ma kienu tista' tgħid. Meta jkun hemm abort sal-mument tal-ħlas, dak li jagħmlu li ma rridx idħol f'dettall żejjed għax huwa proċess barbariku li jfisser li t-tarbija toħroġ mill-ġuf biċċa. U niqfu hemm. Però daw il-proċeduri li jsiru l-ewwel qed mill-periklu tagħhom u mhux billi jgħidu jekk l-abort isir legalizzat ikun safe. Le, hija proċedura kirurġika li qed issir mingħajr bżonn, għax dan li liġi qed issir biex tiffaċilita li tkun left right and center isiru l-aborti. Ikun bla bżonn li hemm il-perikli tagħha mela kellna 10,000 ħlas mingħajr mewt. Ħajkonna 10,000 abort mingħajr komplikazzjonijiet. L-Irlanda daħlu l-abort minħabba li kien hemm mara li ġiha l-ilma m'għamlux proċedura fi żmien benet infection u mietet li hija rari ħafna. Wara li bidlu l-liġi saru xi 20,000 abort l-Irlanda. Xi ħadd se jgħidi dawn l-20,000 abort ma kienx hemm każ wieħed ta' infezzjoni, ma kienx hemm każ wieħed li tilfet id-demm u kellha bżonn trasfużjoni, ma kienx hemm każ wieħed ta' problemi ta' fertilità waqt il-proċedura ikun hemm ħsara li teqpa li inti ma jkollokx iżjed tfal. Ma jkunx hemm każ wieħed
li kellu effetti psikoloġiċi. Dan huwa diskors li mhux qed isir, il-gazzetti qed jissopprimu ħafna minn dan l-opinjonijiet u dan di diskussjoni qed issir u l-effetti ħżina tal-abort jisom ma jeżistux. U dan hu min qed jagħmel hekk u qed jpoġġiha b'dan il-mod qed ikun irresponsabbli ħafna. Mela nervu daqsxejn fuq suġġetti ieħor, naħseb suġġett interessanti wkoll għax donnu qiegħed fil-fema tiegħi jiggrava ħafna dejjem laqas ngħidu l-snin issa minn xahar xahar kważi. Il-libertà tal-espressjoni. Qed naraw inbidlu liġijiet biex ta' parsi nistgħu għall-karnival noqogħdu nitmelħu daqsxejn bil-politiċi u ta' parsi bellaw jenna li ara kemm aħna għandna libertà u kulħadd jgħid li jrid u jagħmel li jrid. Jiena personali naħseb li hija totalment differenti. Jiena qatt ma rajt daqs dawn l-aħħar xhur nies jittellaw il-qorti min għax esprimu opinjoni li forsi m'għaddux għal forsi l-moda tal-lum kif forsi tgħix ħajtek jew f'affarijiet. Kollox sar jaqa' taħt hate speech. Fodri sal-bira stess jiena ħallejt kumment fuq fondi tal-EU ukoll ġieni reported as hate speech. Fodri qed immorru fl-assurdità naħseb jiena. Jinkwetak il-fatt li anke ħafna nies donnu jibżgħu jitkellmu saru. Tittoqgħod titkellem laqqas kważi kien nista' jiena kieku ma nafekx, irid noqgħod attent x'ħanejdlek jien naf mister jew dik għax jaftħu għalik u jaftar rapportani. Vodri, x'taħseb fuqha? Din hija xi ħaġa li hija insostenibbli u fl-istess ħin perikoluża ħafna. Mela, li għarmelet jien mhux se nitkellem kontra l-ebda liġi, mhux se niddefendi l-ebda aġir, jew waħda ma rfid iddejjaqni min jikteb fuq il-gazzetti, jew inkella fuq il-medja soċjali għax aħna dak naċ, daka ġaħan, li tal-ġaħan, kien hemm anke avukat prominenti hawn Malta li tajtu ħasla fuq li għajer il-xi ħadd ġaħan. Il-ġaħan u n-naċ u kulħadd stupidu u ignorant mhux hekk. Però il-fatt li inti tibda iddaħħal l-idea ta' hate speech. Mela hate speech hija jiena ovvjament jekk jiena immur fuq xi midja soċjali niddefendi pereżempju ċertu affett li saru biex ma nħossu speċifiku, affett waqt il-gwerra, tieni gwerra, speċjalment nitkellmu fuq il-lut. U nibda niddefendi jew inkella ma nikkondannax dak li sar. Dak huwa hate speech kontra minoranza, kontra reliġjon, kontra membri tal-reliġjon. Jekk jiena nitkellem fuq nies kontra nies Mużulmani jew Kattoliċi, jew nitkellem fuq bniedem fuq razza, eċetera. Dak huwa hate speech u għandu jiġi b'xi mod ikkontrollat jew illimitat. Naqblu. Però meta inti tibda jiena ukoll ma rridx nitkellem ovvjament dan huwa media outlet li ġej bħalissa għaddejjin proċeduri, membri tiegħu proċeduri l-qorti u mhux se nikkommenta bl-ebda ma tikkummentajt ta' ċertu punt għax jiena nemmen fil-libertà tal-istampa, libertà tal-espressjoni, anke ma taqbilx ma dak li qed jgħid il-persuna. Jiena ma naqbilx kollha miegħek dak kollu li qed tajt u ma naqbilx ċertu affarijiet ma naqbilx magħhom li tajt inti jew il-mod kif inti tara ċertu affarijiet, bħalma inti nimmaġina li hemm affarijiet kif naraw jien ma tarhomx bħali, però jiena niddefendi qawwa id-dritt tiegħek li titkellem u inti qed tistidinni biex nitkellem hawn anke jekk inti forsi ma taqbilx ma kollox. U hekk għandu jkun. Inti tasal għal-realtà jew ankella kompromess ta' ftehim billi tiddiskuti mill-żewġ pożizzjonijiet. Kif nibdew nikkontrollaw il-lingwa, il-kliem li jintużaw, qed nikkontrollaw l-ħsieb. Għax il-bniedem jifforma ħafna mill-ħsibijiet tiegħu mod ta' lingwa. U jekk jiena xi ħadd jikkontrolla l-lingwa li nuża, qed jikkontrolla l-ħsieb tiegħi. Jordan Peterson li huwa psikologu famuż mad-dinja li hu segwit minn miljuni ta' nies. Kien professur tal-Università ta' Toronto u oġġezzjona il-gvern Kanadiż daħħal liġi li inti tirreferi għal xi nies li għandhom gender identity issues bil-kliem li huma jażlu li inti tirreferi għalihom bihom. Mingħajr ma nidħlu fil-mertu. Difatti hu hekk qal għalina m'għandix problema li jiena nirreferi għal dik il-persuna b'dak it-terminoloġija. Però li tiġi imposta mill-gvern huwa impożizzjoni fuq il-ħsieb, huwa impożizzjoni fuq il-libertà
tal-espressjoni. U di it's a fine line kif tara di, però kif taċċetta li l-gvern jirregola inti x'taħseb, hemmhekk inti għandek ix-xaqliba l-isfel għall-infern. Inti hemmhekk m'għandekx limitu kif tagħti l-gvern il-politiku dritt li jikkontrolla inti x'tajt, inti jekk kontrolla dak li inti qed tajt, qed jikkontrolla dak li inti qed taħseb. U li inti teleġġi l-ġad biex ikun fil-Parlament biex jikkontrolla lek il-ħsieb tiegħek huwa ġen. Hija biża'. U din hija sistema li hija inkonsistenti fiha nfisha. Mela din ħafna minn daw it-terminoloġija, ħafna minn daw l-ideat huma anke f'kuntrast mal-bioloġija, huma kontrast anke f'kuntrast mal-istorja, mingħajr ma nidħol fl-affarijiet tal-gender biex għax ovvjament huma nies sensittivi u qed japprezza. Però nitkellmu fuq ir-razza li inti tibda titkellem, pereżempju, li inti bniedem jista' jidentifika mod jew ieħor, jista' il-fatt li huwa abjad ifisser li hu għandu japoloġizza għal xi ħaġa li saret fl-istorja fil-passat li għamlu l-bojot, jew jekk inti Amerikan tittapoloġizza għal dak li sar fil-passat mill-Amerikani, jew jekk inti Malti tittapoloġizza għal dak li għamilna fl-assedju l-kbir. Kif nidħlu f'dak ir-redikolu? Anke kafe. Għaw pajjiżi jekk tgħid black coffee jista' jirasqek razziżmu għax mhux di li inti tasal li inti il-mod kif jiġu malmin it-tfal bl-iskejjel, naraw f'ċertu pajjiżi li l-kulur tal-ġilda tiegħek lilek jidentifikak awtomatikament ma' moviment jew ma' nazzjon jew ma' grupp ta' nies li għamlu xi ħaġa. U fil-verità tul l-istorja kważi kulħadd tagħmel il-ħażin u tajjeb fis-sens. Min jiddefinixxi x'inhu huwa ħażin u tajjeb ħlief Alla. Kif nibdew aħna nagħtu l-poter lill-gvernijiet li jduru l-istorja. Aħna qed naraw da żminijiet anke ċertu cartoons, jekk intu waraw ċertu cartoons, għax kienu ambjentati f'età tal-passat. Ma qed jiċċensuraw. Jiġu b'xi mod iċċensurati, qed ngħidu films jinbidlu biex ikun hemm il-karattri, jkun hemm iżjed ugwaljanza tal-rappreżentazzjoni ta' gruppi minoritarji waqt film biex inti ma tagħtix ċertu messaġġ. Dan huwa ġen. Inti l-ewwel nett nitkellmu fuq l-ugwaljanza fiha nfisha. Nistgħu qatt inkunu kollha ugwali. Kif jista' jkun ikollu kollha fl-istess tul, ġifieri ikollna l-istess kulur tal-għajnejn, ikollna l-istess niklu eżatt l-istess ammont ta' ikel, ikollna eżattament l-istess karozza, eżattament l-istess dar, ġifieri flats, min jieħu l-ewwel solar, it-tieni solar, it-tielet solar. U diskriminatorja, da ġen, din hija mudell din l-idea tal-ugwaljanza bħala valur huwa ġen. Inti importanti jkollok l-ugwaljanza tal-opportunitajiet li nies ma jiġux iddiskriminati. U rispett lejn xulxin. Ma inti logħba futbol, allura kulħadd dejjem tiġi draw ġifieri għax hekk jirbaħ xi ħadd tilef hemm diskriminazzjoni. Din hija sistema kompletament insostenibbli u iktar ma nara nies qed jiddefenduha, iktar nitħaq u ngħid fl-aħħar mill-aħħar tikkollassa fuqha infisha. Rigward il-freedom of speech, nerġgħu mmur daqsxejn lura fi żmien il-COVID, inti kont qed titkellem u fuq it-TV hemm kien sar programm u ġabu xi top ovvjament kontrik u mbagħad flok ġabu lilek jew forsi xi tabib li jagħmel counter arguments ġabu il-Pastor Gordon Moshe, xejn assolutament kontrarju, għandu dritt tal-opinjoni. Dik però ovvjament mhux tabib. Dal-fatt jinkwita kien issa nitkellem ukoll fuq esperjenza personali tiegħi. Jiena kif jafu n-nies kont inkun spiss fuq it-television diskuti hekk. L-pożizzjoni tiegħi fuq kif naħsibha fuq il-COVID fuq il-vaccination jafa kulħadd jien ma kontx nemmen li bniedem għandek tisfurzah joħodha biex da jibqa' jaħdem jew jista' joħroġ mid-dar. Naqbel miegħek. U da, però għal xi raġuni kien hemm programm li kon ħankun mistieden, probabbli ma kinux jafu minn fuq insomma li ħankun mistieden jiena u minn dakinhar sentej lura ovvjament jien ma mmur fl-ebda programm fuq ix-xandir nazzjonali. Voldi li issa n-nies jiġġudikaw huma jekk din hux ċensura wkoll.
jinkwetaw daw il-fatti. Ġast għax bniedem għandu opinjoni, mhux Mela. qed jipprova jimponi l-ħadd ieħor x'jemmenu. ħanemel ngħid l-affarijiet li għadt jiena fi żmien il-COVID more or less f'10 sekondi, f'30 sekonda. Mela jiena għadt l-ewwel nett li l-COVID hija marda staġjonali. Mela ikun hemm iktar gravità fix-xitwa milli fis-sajf. Għadd li l-immunità naturali eventwalment ħadd tkun il-mod li noħorġu mill-pandemija, l-immunità naturali iktar fit-tul u iktar protettiva milli il-vaċċinazzjoni waħedha. Għadt li l-vaċċinazzjoni taħdem u taħdem tajjeb ħafna fl-anzjani, però fit-tfal il-riski tal-vaċċinazzjoni sta jkunu sostanzjali biżejjed li inti l-benefiċċju inti li anke jkun magħluq. Tkellimt lill-maskri huma ineffettivi ħlief f'każijiet speċifiċi wards. Tkellimt li l-Iżvezja ma għamlitx lockdowns u marret aħjar bħala mortalità mill-Unjoni Ewropea u xi punti oħra, però dawn kienu fost il-prinċipali. Mela, minn daw illum, mela llum għandna li hija staġjonali, il-CDC qed tagħmel rakkomandazzjoni issa li inti l-vaċċinazzjoni fl-Amerika tkun qabel l-istaġun tax-xitwa, mela hija staġjonali. L-immunità naturali hemm diversi studji l-aħħar wieħed ħareġ reċenti li juri li l-hybrid immunity di sponsored minn WHO l-aħħar studju li ħareġ. Natural immunity plus vaccination, hybrid immunity, huwa superjuri għal vaċċinazzjoni. Li l-vaċċinazzjoni waħdu ma jkellekx il-COVID, il-protezzjoni hija inqas fit-tul mela l-immunità naturali qed tirrekonoxxi anke u hija ċara iktar fit-tul iktar protettiva. Ma jfissirx li tmur tieħu l-COVID. Apposta, però li inti tirrikonoxxi min kellu diġà l-COVID fit-2020 ma kellux għalfejn jew titlaqam jew kellha tixxerret il-Mart. Il-maskri qed naraw xi pajjiż Ewropew li qed jgħid li għandna nkomplu sul-maskri. Il-Joint Committee Vaccination Immunization tal-Ingilterra issa mhux tal-li tfal ma jistgħux jitlaqmu, mhux tirrakkomanda li jitlaqmu tfal, ma jistgħux jitlaqmu tfal li huma b'saħħithom. Waqfet il-programm ta' immunizzazzjoni u l-boosters fit-tfal. Qed tgħid issa mill-ġimgħa d-dieħla l-aħħar ġimgħa li jekk għandek inqas minn 50 sena ma tagħtikx m'intix rakkomandat li tieħu vaċċini u l-booster kontra l-COVID. Toħodha biss issa fil-ħarifa li ġejja qabel il-mewġa tax-xitwa. Mela morna lura issa vaċċinazzjoni tal-COVID se nibdew nużaw bħalma kienet tal-influenza dak li kont nirrakkmanda jien u niffukaw fuq in-nies iktar minn 50 sena inkont iktar minn 65. L-FDA, l-advisory group tal-FDA over 65 qalu. U l-oħra s-sansejt qed nintilef. Però għandek daw il-punti kollha. Li jiena kont qed ngħid li u tal-endemiku li hija issa se tispiċċa l-pandemija. Diġà hemm diversi pajjiżi li jixtiequ il-miżuri tal-pandemiċi ħajfu l-Amerika wkoll. Ir-Repubblikani ħajwaqfuhom. Mela wasalna f'kollox. Mela daw il-punti li kien kont qed ngħid isma' ex-agery jew hekk hija it-trend ex-agery fil-futur jew dak il-ħin li kont qed ngħid isma' pereżempju l-vaċċinazzjoni tat-tfal ma kienx hemm biżejjed evidenza. Jekk hija ċara, għaliex jiena mela kien hemm illha fil-Malta interview li ppruvaw iwaqqgħu jew jgħidu li jien qed nagħmel argumenti li ma kinux ibbażati. Kien hemm it-Times li kien hemm dik ir-reazzjoni sew waqt l-interview kien hemm ħafna kritika u sewwa wara ħarġu f'15 assoċjazzjoni qed jgħidu l-lockdowns huma 98% effective. U l-tfal se jkun hemm mortalità qawwija fit-tfal minħabba l-COVID jekk ma nlaqmux. Immorru l-qudiem kien hemm sewwa qed tgħid kien hemm kellu ikun programm fuq ix-xandir nazzjonali, ġejt mistieden, kelli mmur għal dan il-programm u mbagħad ibdlu l-affarijiet minflok biex jitkellem fuq il-COVID, ġabu tabib jitkellem fuq il-COVID, ġabu id-direttur tal-farmaċija tal-Università ta' Malta jitkellem fuq il-COVID u ġabu pastor ta' moviment reliġjuż. Bil-qalb kollha għamel li trid, però jiena kif jista' jkun fuq sentejn u nofs ma jkunx hemm ġurnalist wieħed, ma jkunx hemm media outlet wieħed, ma jkunx hemm gazzetta waħda. Jiġifieri daw kemm il-darba kien hemm dawk l-interviews kollha, kemm il-darba kien hemm l-artikli mill-gazzetti, jista' jkun li ħadd ma derlu li jiena kont informat biżejjed biex nagħti opinjoni. Kien hemm każ li jiena ġejt nistieden minn Media House li jiena mort hemm irrikordajt interview sieħ kien hemm xi sija u dan ma xxandarx. Kien hemm każijiet ukoll li bażikament jiena tlabt
li kun jerġa' jsir l-interview li sar b'gazzetta li kienet anke ġabet aktar minn 130,000, għadhom isma' dik ħati għafem issa li ħarġet din l-informazzjoni kollha ħanerġgħu nagħmlu interview nerġgħu nirrivisita dak li ġara, le. Jiena għajt nikteb u meta ktibt fit-Times u f'gazzetti oħrajn inġarru dawn l-artikli. Però mhux l-istess ħaġa. Le, jiena nemmen li kien hemm għannom tiegħi mill-perspettiva tiegħi nuqqas ta' viżibilità mill-ġurnalisti, nuqqas ta' interviews mill-ġurnalisti. Kien hemm pereżempju l-Orizzont u gazzetti oħrajn li ġabu reports ta' dak li kont qed ngħid, però li jiena niġi intervistat u l-Orizzont kien għamlu interview kienu ġabu wkoll darbtejn l-Orizzont. Però jiena ma ġejtx approachat mill-gazzetti biex nagħti opinjoni. U fuq Facebook jiena ġejt imblukkata għax jiena għadt li il-vitamin D jgħin biex naqqas dan artikli li jippruvaw jekk inti għandek il-vitamin D baxxa u inti ma tieħux supplementi tal-vitamin D tiġi iktar suscettibbli għal COVID. Jekk tuħu il-vitamin D supplements u jkollok il-vitamin D baxxa, tgħin biex tnaqqas l-effetti żiena. Għamilt post jien nikkwota Reuters jgħid il-Gvern Svizzeru ħajibda jirrakkomanda il-vitamin D fl-anzjani u niġib benjat fuq Facebook. U tiktbilhom u tgħidilhom hu paċenzja. Intom tafu x'intom tagħmlu, ilha under review sena. Di incredibbli. Le, biex nagħlqu l-programma ovvjament li ħen għaddielna jkollna l-qudiem opportunità oħra li nerġgħu nintaw. Tal-li għadek kif qed inti wkoll l-eks direttur tar-Rai ġewwa l-Italja għadu kif tkellem illum għall-ikbar problema li hawn illum fil-media outlets li saru bil-fors kollha jridu jaqblu donnu ma l-aġenda li hemm speċi li kollox tittaqbel. Eżempju li ma nafx fuq l-immigrazzjoni tittaqbel, fuq il-gwerra bil-fors tkun mal-Ukrajna, fuq pratikament it-topics kollha jekk tmur daqsxejn qishom il-way tagħhom ħadd tiġi ċensurat. Ġol media stess da li hija xi ħaġa li n-nies għalhekk jien dejjem nappella aħsbu temnux lili. Temnux il-Dr. Soler bil-fors li qiegħed hawnhekk. Isimgħu u iżnu mbagħad l-affarijiet tagħkom hawn fejn tfittxu imma li temnu kollox għax xi ħadd jgħidilkom dak bil-fors tajjeb meta speċjalment qegħdin niċċensuraw in-nies li għandhom opinjoni differenti. Ovvjament dak ħalli ħsara u ħadd kompli tigrava l-biċċa u dak li llum għadek tista' titkellem fuq għada mhux ħadd tkun tistenna fuq titkellem fuq. Jien qed nista' ngħid ħaġa oħra waħda biss. Fl-aħħar mill-aħħar iżejt jitlaq fil-ilma. Il-verità eventwalment toħroġ. Jiġifieri ngħidu kollox. Illum xaċċi provajt l-affarijiet li ntqalu fil-bidu tal-COVID jgħidha llum jitqu bih. Mhux hekk. Ejja ngħidu ġifieri l-verità fl-aħħar toħroġ. Imma verament hemm media bias qawwi ħafna huwa perikolus. Nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna llejla, nirringrazzja ħafna d-Dr. Soler tal-tim tiegħu li ġie hawnhekk magħna jiddiskuti suġġetti interessanti. Nappellawkom biex tarawna wkoll il-ġimgħa l-oħra d-diela. Grazzi ħafna.